Il-kontestanta tmexxija tal-Partit Nazzjonalista Chris Sain trid jerġa' jiftaħ il-liġi tal-ugwaljanza fiż-żwieġ li l-Parlament qabel fuq ftit tal-ġimgħat ilu. Fist qarrija wieħed li jekk ikun elett kap jerġa' jiftaħ il-liġi billan li jerġa' jdaħħal il-kunċett ta' omm u missier. Kliem li bil-bidla fil-liġi kienu sostitwiti bit-terminu ġenitur bilan li l-liġi tkun iktar neutrali u ma tiddiskriminax. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ta' Simon Busuttil argumentat kontra dan u fl-istadju ta' Kumitat res qed ixieren ta' emendi billan li dak propost mill-Gvern ma jgħaddix kifinu. L-oġġezzjonijiet tal-Oppożizzjoni ġabu l-kundanna tal-Komunità Gay li hija kuntenta bil-mod kif il-Gvern rid jibdel il-liġi biex iġib ugwaljanza totali. Għall-Partit Nazzjonalista din kienet liġi li ġabet ukoll qasma interna tant li Edwin Vassallo, deputat b'esperjenza vvota kontra l-WIP tal-grupp parlamentari. Jirriżulta li huma dawn it-tip ta' nies li Chris Sain trid jiġbed bil-wieda tiegħu li jerġa' jiftaħ il-liġi. Fil-fatt Edwin Vassallo qed jappoġġja kollox li Chris Sain li wieħed vot ħieles dwar kwistjonijiet morali kif wara kollox wieħed ukoll Adrian D'Elia. Bekk il-konservattivi u dawk li jopponu l-bidliet il-qoddim fis-soċjetà Maltija qed jibqgħu fil-mira ta' dawk li jridu jinħatru kap tal-Partit Nazzjonalista kif jgħid il-Malti min għandhom iridu.